Pajjiżna irid ikompli bl-impenn tiegħu fis-settur tal-avjazzjoni li ħoloq tant karrieri ta' kwalità, dan anka jitfit waħed mill-pilastri tal-Viżjoni Malta 2050 fejn miri ċari biex l-industrija tal-avjazzjoni tkompli teċċella fosthom li tkabbir f'dan is-settur jitla' minn 700 miljun euro li llum għal bejn 2.8 biljun euro u 3.3 biljun euro daqsa xar sin oħra. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inawgura hangar ġdid tal-kumpanija Falcon Aviation Engineering fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan l-investiment minn kumpanija immexxija minn familja Maltija, il-Prim Ministru innota dan l-att ieħor ta' fiduċja f'pajjiżna ġej minn intrapriża lokali. Investiment maqsum fuq żewġ fażijiet ta' 5 miljun euro fejn il-kumpanija issa investit f'hangar ta' 1200 metru kwadru. Il-Prim Ministru semma kif pajjiżna irid ikompli ikabbar ir-reġistru tal-ajruplani li diġà hu ferm irromat madwar id-dinja. Dr. Abela elenka numru ta' investimenti li pajjiżna irnexxielu jiġbed leħ mis-settur tal-avjazzjoni fl-aħħar snin, anke bl-għajnuna ta' entitajiet bħal Malta Enterprise u Indis Malta. Primarja wieħed mill-pilastri ewlenin tal-Viżjoni Malta Vision 2050 u huwa settur minn dawk tal-value added illi qed naraw li rid jixpruna l quddiem l-ekonomija ta' pajjiżna. Jiġifieri jekk tara l-investiment jew fis-settur tal-MROs. Dak is-settur jiġifieri li jagħmel l-overhauls tal-ajruplani u qed nitkellmu ajruplani kbar tal-ikbar airlines madwar id-dinja, Lufthansa Technik, EasyJet, Medavia, investituri oħrajn li qegħdin hawnhekk ġewwa pajjiżna jagħtu karrieri ta' l-ogħla kwalità li żgħażagħ Ħawċin u Maltin li jiggradwaw mill-Lemcast biex ikollhom xogħol ta' kwalità ġewwa dawn il-gżejjer. Tkellem ukoll id-direttur maniġerjali tal-kumpanija il-Kaptan Ray Zarb li ringrazzja anka lil Diamond Aircraft Industries, kumpanija li aċċettat li tikkollabora ma' Falcon Aviation Engineering fuq il-manutenzjoni tal-ajruplani. Innota kif il-kumpanija Maltija qiegħda fil-proċess li tikseb ċertifikat importanti biex tkompli timraħ fis-settur tal-MRO. Qal li l-għadda strateġika ta' Malta tajn li l-kumpanija tkun ħolqa importanti għall-Ewropa u l-Afrika ta' fuq.